Is-Sibt filgħodu għexieren ta' attivisti tal-Partit Laburista ingħaqdu flimkien f'inizjattiva pożittiva favur ambjent nadif. F'atmosfera mill-isbaħ ta' tim maqqutu mimli entużjażmu, uffiċjali, kandidati u volontiera tal-Partit Laburista komplew bl-attivitajiet marbuta mal-40 anniversarju ta' Malta Ħilsa u natfu xejn inqas minn 7 lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Filwaqt li l-kunsilli lokali jagħmlu xogħol importanti biex iżommu l-lokalitajiet notfa, għad hemm ċirkostanzi fejn persuni differenti jażlu li ma jeħdux ħsieb l-ambjent ta' madwarhom. Kif wara kollox urew l-għexieren ta' kili ta' skart miġbura fi ftit sigħat. Bla dubju ta' xejn naħseb hija attività sabiħa kemm għall-Partit Laburista iżda wkoll għal Malta ġenerali għaliex aħna bħala kunsill lokali ġa nagħmlu l-almu tagħna biex inżommu l-lokalitajiet tagħna notfa u allura b'inizjattiva bħal din żgur ħatejn lir-residenti ta' kull lokalità jingħaqdu magħna biex huma wkoll iħarsu l-ambjent ta' madwarna. Il-Partit Laburista bagħat ukoll messaġġ favur ambjent nadif u l-bżonn ta' sens ċiviku qawwi. F'ċelebrazzjonijiet 40 sena mill-ħelsien ma kellux biss jagħmel attivitajiet fej morru nieħdu gost u speċi nagħmlu affarijiet li ġast in-nies ipoġġu bil-qiegħda u jsegwu. Xtaqna li n-nies ikunu parteċipi favur ambjent iktar nadif. Il-lokalitajiet li ħadu sehem f'din l-inizjattiva huma Birzebbuġa, il-Furjana, Ħalqormi, il-Mellieħa, il-Mosta, il-Munxar u Pembroke. B'dan tal-aħħar raw ukoll is-sem ta' uffiċjali tan-Nature Trust. Il-Partit Laburista irringrazzja lil kull min b'xi mod għen biex din it-tindifa ġenerali kienet suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.